jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Mela għadkom ma rajtu xejn minni, għax ma jkollix għażla li fl-nuża is-saħħa tiegħi kollha kontra tagħhom. Wara din id-dikjerazzjoni ta' David Casa, il-kap nazzjonalista Bernard Grech sostna li hu gbur b'Kasa. Partit nazzjonalista illi kellu u għandu lil David Casa. Bernard Grech għal dan meta mistoqsi fuq żewġ membri parlamentari Ewropej tiegħu, Roberta Metsola u David Casa, żewġ membri parlamentari Ewropej li attakkaw lil Malta f'kull okkażjoni li kellhom u resqu mozzjonijiet kontrija anka biċ-ċans li jitilfu fondi Ewropej favur ġensna. Dan fil-waqt li meta il-Parlament Ewropew tkellem fuq il-Bulgarija, il-Greċja u r-Rumanija, iż-żewġ membri parlamentari Ewropej kienu minn tal-ewwel li ħarġu onqhom u qabżu għal dawn il-pajjiżi għax kellhom gvernijiet immexxin minn partiti imsieħba fil-Partit Popolari Ewropew, il-familja tal-Partit Nazzjonalista. Metsola fil-fatt fil-Bulgarija kienet ġiet imlaqma bħala Mrs. Mafia b'kartelluni tagħha fil-kapitali Sofija waqt protesti mill-poplu Bulgaru kontra skandli ta' korruzzjoni li fnew il-gvern Bulgaru tal-Prim Ministru Bojko Borisov. Fil-Greċja, il-gvern tal-Prim Ministru Mitsotakis huwa akkużat li kellu sistema li tissemma telefonati ta' politikanti rivali u fuq ġurnalisti. Fuq dan, Metsola u Casa li Bernard Grech u gburi bihom ma lisnux kelma.